il-Prim-Ministru deċiżiv u li ħares il-qoddim billi jimbotta riformi kbar li ikomplu iġibu bidliet pożittivi għal Maltin u Lawċin. Kien it-tnejn it-13 ta' Jannar 2020. Ilu Roberta Bela ħal ġurament bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Jiena Roberta Bela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Dawn it-tlet snin, il-Prim Ministru Roberta Bela ħa id-deċiżjonijiet meħtieġa fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Iżda fuq kollox, kien il-Prim Ministru taħt l-amministrazzjoni tiegħu Malta irreġistrat l-inqas rata ta' qatt fl-istorja anke waqt pandemija. Kien il-Prim Ministru li kompla jikseb tkabbir ekonomiku li rimarkaw għalih l-istituzzjonijiet internazzjonali biex imbagħad dak il-ġid li qed jinħoloq jinvesti u jwieżel lin-nies. Illum erġajnu rejna li aħna konna, għadna u se nibqgħu forza progressiva li għandha ruħ soċjali. Għalhekk budget wara l-ieħor inwarbu fil-ġenb l-awsterità u nżidu s-sosten tagħna lin-nies. Illum ħabbarna budget bl-akbar investiment rikurrenti fl-edukazzjoni, fis-saħħa u fil-politika soċjali. Maddew xarej minn mindu ħafideħet mum tal-pajjiż li Roberta Bela ma bidix jaffaċċja sfida kbira dik tal-pandemija globali. F'dan il-perjodu, il-Prim Ministru ħad deċiżjonijiet importanti li bihom ħoloq bilanċ bejn ħarsien tas-saħħa u l-ekonomija. Kien stmat li l-pandemija se tħalli eluf ta' persuni bla xogħol, iżda minflok il-COVID Weight Supplement salva eluf ta' impjiegi u ġie assigurat id-dħul ta' bosta familji u negozji. F'dan iż-żmien il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela ippreżenta pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika b'investiment ta' 900 miljun euro li inkluda il-vouchers tal-100 € li taw injezzjoni ekonomika lin-negozji. Il-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna waslet biex il-prezzijiet tal-enerġija, tal-fuel u tal-qamħ splodew il-fuq madwar l-Ewropa kollha. Hawnhekk il-Gvern ta' Roberta Bela ħajtriq tal-politika ta' stabilità u refaqu il-pejs minn fuq il-familji u n-negozji. Sal-aħħar ta' din is-sena, il-Gvern se jkun investa biljun euro sabiex iżomm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija biex Malta għandha fost l-inqas rati ta' inflazzjoni fl-Ewropa għaliex il-Gvern Malti huwa l-aktar wieħed li qed jgħin in-nies. F'laqgħat ma' mexxejja Ewropej, il-Prim Ministru Roberta Bela stabbilixxa ruħu bħala mexxej li mbotta l quddiem il-politika tas-sostien u mhux tal-awsterità. Din l-istrateġija mbagħad tara kif tirrifletti preċiżament ma' dak li għamilna aħna bħala Gvern konsistentement għal dan l-aħħar xhur. L-ewwel meta kellna l-pandemija, u mbagħad mill-24 ta' frar ta' din is-sena il-qudiem meta bdiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja fejn ħadna din deċiżjoni strateġika li bħala Gvern inżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli. U tara dik l-istrateġija llum li qiegħda fuq fom kull mexxej tal-istati membri l-oħra kollha. L-importanza li nipproteġu lin-nies tagħna, l-importanza li nipproteġu lin-negozji tagħna miż-żieda u mill-impatt tal-prezzijiet.
Quddiem sfidi li laqtu lid-dinja, il-gvern ta' Roberta Bela ma qafx jaħdem fuq riformi differenti, mhux biss dawk soċjali li komplew jagħtu l-akbar żidiet lill-pensjonanti, lill-familji bit-Children's Allowance, lill-persuni b'diżabilità u l-first time buyers fost oħrajn, iżda anke riformi favur it-tisħiħ tal-governanza fejn il-Prim Ministru reħa min idu aktar poteri. Fost dawn hemm dawk biex jinħattru il-President ta' Malta, il-membri tal-Ġudikatura u l-metodu ġdid kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Gvern ta' Roberta Bela daħħal ukoll liġijiet li indirizzaw ir-realtajiet tan-nies anke permezz tal-emenda fil-liġi tad-divorzju. Daħħal ukoll liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis u dħul ta' liġijiet aktar b'saħħithom tal-IVF sabiex aktar koppji jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Roberta Bela, 3 snin Prim Ministru, 3 snin li fihom kompla iġib iżjed bidliet u ma jaċċettax l-status quo. Għażla waħda biss m'għandux ikun hemm, dik li naċċettaw l-status quo, jew ninħbew mir-realtajiet daqs li kieku ma jeżistux. Għaliex meta nażlu li nibżgħu mill-bidla, anke bl-iskuża li l-maġġoranza komda kif inhi, inkunu qed ninjoraw lil dawk li ilhom ibatu u li bil-mod il-mod qed jitilfu t-tama. U dik mhux xi ħaġa li rridu naċċettaw. Fuq kollox l-status quo ma rridx jaċċettaħ laqqas fl-ambjent u quddiem prijoritajiet ġodda li għandu il-pajjiż hekk kif taħt it-tmexxija tiegħu beda l-akbar investiment ambjentali fl-istorja, weda elettorali tal-Partit Laburista li bdiet titwettaq favur aktar spazji ħodor u miftuħa fil-pajjiż. Dan apparti li diġà infetħu spazji pubbliċi fosthom dak ta' Witfulija, il-Qorti Mfawdex u parti mill-Park Nazzjonali Ftaqali, filwaqt li kompla jissaħħaħ l-isforz mal-komunità internazzjonali biex jiġi miġġieled it-tibdil fil-klima. Roberta Bela huwa il-Prim Ministru li kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej, id-doppju ta' amministrazzjoni nazzjonalista bil-Kummissjoni Ewropea tfisser il-pjan ta' rkupru ta' Malta bħala l-aktar wieħed ambjentali. Quddiem l-ewwel mandat u l-akbar mandat li qatt tingħata Prim Ministru ta' Malta indipendenti, Roberta Bela jisħaq fuq aktar ħidma li tiżgura futur sabiħ għal pajjiżna. Futur sabiħ għax għandna fiduċja f'pajjiżna. Fiduċja f'pajjiżna billi ngħinu lin-negozji jinvestu, nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, ngħinu liż-żgħażagħ iwettqu l-ħolm, ma nħallu ebda tifel jew tifla jaqgħu lura u ma nistrieħu qatt fuq dak li ksibna. Għalhekk aħna il-Partit tar-Riformi, aħna l-Partit tal-Ġustizzja Soċjali, aħna l-Partit tal-Aspirazzjoni. Fuq dawn se nibnu futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna, il-pajjiż li tant inħobbu, il-pajjiż li għandna fiduċja fih.